Id-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri kixef ma' News li fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ġi diskuss il-fatt li kellu jieħu sehem fil-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzjar tal-kontratturi. Madankollu l-istess konsultazzjoni baqgħet mara tlebda sottomissjoni mill-Partit Nazzjonalista. Spiteri kixef dan barra l-Parlament mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon. Aħna ddiskutejna dan kollu fil-grupp parlamentari. Id-dikrazzjoni ta' Stephen Spiteri tkompli ma' dik tal-kollega tiegħu Stanley Zammit ftit tal-ġimgħatilu fejn tenna li l-Partit Nazzjonalista kellu sal-21 ta' April biex jitfa' sottomissjoni tiegħu, indikazzjoni ċara tal-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jieħu sehem f'din il-konsultazzjoni, madankollu għal xi raġuni, intenzjoni li qatt ma mmaterjalizzat. Liċenzjar tal-kontratturi qegħdin fi proċess ta' konsultazzjoni. Aħna u l-stakeholders kollha, ġifieri. L-iktar minn ġimgħatkom qasħadtu pożizzjoni inti semmejta li ħadd iddiskutu. Għandna jekk min issejjer żball sal-21 ta' April. Intant, barra l-Parlament it-tlieta filgħaxija One staqsal il-numru ta' deputati oħrajn dwar in-nuqqas ta' partiċipazzjoni tal-Partit Nazzjonalista f'din il-konsultazzjoni importanti u li għaliha ipparteċipaw il fuq minn 1000 persuna li saħansitra attendew għal laqgħat imħejja dwarha. Madankollu quddiem il-mistoqsijiet ta' One dawn id-deputati waqgħu fil-muta. Onorevoli semmi li proposta li ressaq il-Partit Nazzjonalista dwar il-liċenzjar tal-kontratturi? Ħankompli ħana. Ma tkomx idejat? Iva għandna dijat. Onorevoli semmi li proposta li ressaq il-Partit Nazzjonalista dwar il-liċenzjar tal-kontratturi? La risposta? Onorevoli semmi li proposta li ressaqtu dwar il-liċenzjar tal-kontratturi fil-konsultazzjoni pubblika? Ma tirrispondinix? Konsultazzjoni pubblika ma ressaqtu xejn, ma tkomx idejat? Kienet id-deputat Pola Mifsud Bonnici li bl-istess ton tal-kap tagħha fejn qal il-konsultazzjonijiet jagħmilhom biss sostniet li l-Partit Nazzjonalista ma sottomettix proposti għaliex huwa l-oppożizzjoni tal-pajjiż. Oppożizzjoni mhux hekk? Fil-jiem li għaddew, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamilha ċara għal darba darbtejn li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jipparteċipa fi proċessi importanti ta' dan it-tip. Aħna m'għandniex għalfejn nipparteċipaw fi proċess. Ma jfissirx illi nagħmlu sottomissjonijiet lill-Gvern